Kif ikun mistenni fi żminijiet ta' kesħa b'mod partikolari matul dan ix-xahar jiżdiedu n-nies li jmorru l-isptar għal kura minħabba il-mart li jġib miegħu dan l-istaġun. Madankollu din iż-żieda qed twassal biex reġgħu feġġew is-sodod fil-kurituri ta' swali tal-Isptar Mater Dei. Għal din is-sitwazzjoni l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel MUMN b'mod immedjat ordnat biex l-infermiera u l-qwiebel ma jċettawx sodod żejda fil-kurituri ta' swali fejn jaħdmu, dan biex ikunu mħarsa l-interessi tal-pazjenti u l-ħaddiema fl-istess sptar. L-MUMN qalet li mhux se tittollera li membri tagħha jkunu intimitati mill-management u jekk isir hekk jittieħdu azzjonijiet legali. Fid-dawla din is-sitwazzjoni wkoll l-MUMN fakret ukoll fid-direttiva eżistenti l-istaff tal-Isptar Mater Dei ma jistgħux jiġu trasferiti fi swali oħrajn minħabba nuqqas ta' staff.